L-attivisti għal-paċi kkundannaw lill-President tal-Parlament Ewropew li biżjara tagħha f'Iżrael fl-aħħar tas-sena li għaddiet iffaċilitat ġenoċidju li seħħ fil-Meda ta' Gaza. Studenti f'Malta u f'pajjiżi Ewropej ipprotestaw kontrija, iżda Roberta Metsola qed tinsisti li m'għamlet xejn ħażin u f'okkażjoni rari fejn One News saba u seta' jistaqsija domandi qalet li f'Iżrael marret biex issalva l-ħajjiet. Li jiena mort biex nassigura li l-ħajjiet ikunu salvati. Metsola kienet fost tal-ewwel li libset l-ilbies ta' dawk li jmorru fil-gwerra, tippoża r-ritratti u tappoġġja lil Iżrael. Minn hemm il-qudiem Iżrael mar fuq attakk aħrax li ħalla għexieren ta' eluf ta' vittmi mejta, inkluż trabi, tfal u nisa, waqt li oħrajn kellhom jaħarbu minn djarhom. Dan l-aġir ġab il-kundanna ta' ħafna. Studenti fi Vienna qalu li Metsola għandha idea mċabsin bid-demm ta' vittmi innoċenti u filwaqt li injorathom ħarġuhom il-barra mis-sala bil-pulizija. Din mhix l-unika kundanna u protesta lejn l-istituzzjoni u anke kontra l-President tagħha Roberta Metsola, kif protesti mifruxin madwar l-Ewropa kollha, inkluż barra l-Parlament Ewropew, ġew akkużati li huma responsabbli għal massakru f'Gaza. Bħal-istudenti Awstrijaċi f'Novembru li għadda, Roberta Metsola ntlaqet minn grupp ta' studenti fl-Emkas Fraħal ġdid li akkużawha li hija responsabbli għal ġenoċidju mwettaq fuq il-Palestinjani fil-Vant Nofsani. Dakinhar Metsola spiċċat ħarbet mill-istudenti u anki mill-ġurnalisti billi ħarġet mill-garaxx ta' taħt l-art tal-istess kulleġġ. Saqsinija jekk jiddispjaċijiex mill-pożizzjoni li ħadet, imma insistiet li bil-pożizzjoni tagħha salvat il-ħajjiet. Il-ħajja, favur il-ħajja u l-Parlament Ewropew, il-Parlament Ewropew dik hija l-iktar ħaġa importanti. Din kienet waħda mill-ftit okkażjonijiet fejn Metsola wiġbed domandi tal-ġurnalisti f'intervisti mhux ippjanati jew imħallsin. Bil-ħadd li għadda xtrat magazin ta' Times of Malta biex tajt li hija l-unika tama għal Malta. Fl-istess ħin għażlet li ma tiddibatti mal-ebda wieħed mill-kandidati tal-Parlament Ewropew.